id-29 ta' Ġunju, Solennità ta' San Pietru u San Pawl Apostli. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 16, versi minn 13 sa 19. Meta wasal fl-inħawi ta' Ċesareja ta' Filippu, Ġesu staqsa lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: Min jgħidu n-nies li hu bin il-bniedem? Huma weġbu: xi wħud Ġwann il-Battista, oħrajn Elija, u oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom, min tgħidu li jien? Staqsihom. U qabeż xmum Pietru u qallu: Inti il-Messija bin Alla l-ħaj. U Ġesu wieġbu u qallu: Ħini int, xmum bin Ġona, għax mhux bniedem tad-demm u l-laħam u rigdan, imma missieri li hu fis-smawiet. U jiena ngħidlek, inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni il-Knisja tiegħi, u s-setat tal-infern ma jelbuwiex. Jiena natik l-infitaħ tas-saltna tas-smawiet, u kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smawiet, u kull ma tħol fuq l-art ikun maħlul fis-smawiet. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. F'ħin opportun, Ġesu iġarrab lid-dixxipli tiegħu b'mistoqsija kruċjali: Min jgħidu n-nies li jien, u min tgħidu intom li jien? Ġesu kien ikkunsidrat mill-maġġoranza tal-poplu f'Israel bħala bniedem kbir ta' Alla, anki ikkumparat mal-akbar fost il-profeti, Ġwann il-Battista, Elija u Ġeremija. Pietru stqarr li Ġesu kien il-Messija li ben ta' Alla l-ħaj. L-ebda bniedem ma seta' jirrivela dan lil Pietru, kien biss Alla nnifsu. Imbagħad jgħaddi lil Pietru l-awtorità ta' kap fuq il-Knisja li hu kien ser jibni, Knisja li ebda qawwa ma tista' qatt telibha. Ġesu juża l-isem ta' Pietru li jfisser blata. Li ssejjaħ lil xi ħadd blata kien wieħed mill-akbar komplimenti. Permezz tal-fidi tiegħu, Pietru fehem min kien tassew Ġesu. Kien l-ewwel dixxiplu li għaraf lil Ġesu bħala l-Midluk, il-Messija u l-Kristu, u l-iben uniku ta' Alla. It-Testament il-Ġdid, bħal pereżempju fejn insibu fl-ewwel ittra ta' San Pietru kapitlu 2 vers 5, jiddeskrivi l-Knisja bħala d-dar spiritwali jew it-tempju bil-membri tagħha maqudin flimkien bħal ġebel ħaj. Il-fidi f'Ġesu Kristu tibdilna fi blat jew ġebel spiritwali. Il-mulej Ġesu ipoġġi quddiem kull wieħed waħda minna b'mod personali l-istess mistoqsija: Inti min tgħid li jien? Mulej Ġesu, jiena nistqar u nemmen li int il-Messija, l-iben ta' Alla l-ħaj. Int il-mulej u s-Salvatur tiegħi. Għamel li l-fidi tiegħi tkun qawwija bħal dik ta' Pietru, u għatini li nitkellem u nixed għalik bil-kuraġġ kollu quddiem l-oħrajn, ħalli huma wkoll jaslu biex jarfu lilek b'mod personali bħala l-mulej u s-Salvatur u jikbru fil-għarfien tal-imħabba tiegħek.
Amen.